L-ewwel dnub huwa li ma votajniex biżżejjed flus. Meta saru l-prijoritajiet. Prijoritajiet is-saħħa ġiet l-aħħar. Qal il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan waqt intervista fuq Net Television fejn esprima r-rabbja tiegħu lejn il-fatt li l-miljuni li ntnefqu fuq id-deal tal-Vitals u Steward ma swew xejn għas-settur tas-saħħa. It-tabib Balzan semma kif b'dan id-deal suppost inbena sptar ġdid f'Għawdex iżda dan qatt ma sar u fl-isptar Karen Grek ukoll ma sar xejn tant li se jispiċċa jitwaqqa' u jerġa' jinbena. Martin Balzan sostna l-fatt li ma sar ebda investiment li jġib miegħu diversi konsegwenzi li jaffettwaw direttament lil pazjenti li qegħdin ibatu. Jekk inti tmur l-emerġenza, ħaddum tistenna. Ħaddum tistenna mhux għax m'għandniex tobba, għax it-tobba l-emerġenza il-cubicles kollha imblukkati. Għalfej il-cubicles kollha imblukkati għax fl-isptar ma jkunx hemm wisa fejn min għandu jidħol jiċċaqlaq. Balzan sostna li bħala tobba huma tinkwetaw dwar ix-xogħlijiet li huma ppjanati biex isiru għaliex ma jafux min huma l-kumpaniji tal-inġiniera li se jkunu qed jaħdmu fuq dawn il-proġetti. Dan apparti li mhumiex konvinti fuq il-pjanijiet li saru mill-Gvern, tant li qed isejħulhom pjanijiet tad-dilettanti. Il-President